ħajjetna. Id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub, ħenna lina u f'jismek eħlisna, mil-sarat li ġarrabna fid-dnub. Tħallas mixom u lej fuq li motti, salħtiħat ħawlidek dajfin, dafna midbajja taruna, sabiex neħxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Vivi Aġus. Ħoti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid, tfarraġ u taħfer, mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb tagħna li tagħti ħajtek għal merħla tiegħek, Kristu ħniena. Int il-ferħ ta' min isibek, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li tista' kollox, ara kemm nonqsu fostanti ġrib ta' bnedmin dajfa li aħna u għamel li nieħdu ir-ruħ għal merti tal-passjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħed. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jgħajjaġġ, ma jwollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazezz, qasbam ġelġla ma jiksiriex. Mużbih nemnem ma jitfieħx, iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħejjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex is-smewiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha, li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien, il-mulej, sejjaħtlek fis-sewwa, qbadtek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawla l-ġnus, biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ l-irsiera mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu, mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Meta jqumu għalija ngħidu, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-dewwa tiegħi huma jitfrixklu u jaqgħu, ngħidu, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi.
Imqar jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija, jiena nibqa' qalbi qawwija, ngħidu. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għad nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej, ngħidu. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Inqumu għall-Evanġelju. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa ta' nart pur tiswa ħafna u dil kedbija riġlejn Ġesu imbagħad ixxottahom b'xara u id-dar imtliet briħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu dak li kien se jittradih qal: Dil-fwieħa għax ma nbijieċ 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma x'kien ħalliel u billi jew kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilhom. Qallu Ġesu, ħallija, din il-fwieħa kienet refata għal-jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira tal-Għod saru jafu li jew kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw lil Lażru li jew kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll għax minħabba fih ħafna mill-Għod bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu jurina dan il-ġest sabiħ li tagħmel Marija, li tidlek bil-fwieħa is-saqajn ta' Ġesu. U f'kontrast ma' dan hemm ir-risposta ta' Ġuda. Marija turi imħabbita lejn Ġesu għal maħfra li jej kienet irċiviet u Ġuda juri l-imħabba tiegħu mhux tant lil Ġesu imma lil flus. Lil dak li ħadu post Kristu f'qalbu. X'indispiċċaw hekk il-qudiesa nitlobkom morru ħdejn il-mużajċi li għandna fuq it-suntier tar-Rużarju u fl-aħħar misteru tad-dawl li propju jitkellem mit-twaqqif tal-Ewkaristija innotaw ftit il-pożizzjoni ta' Ġuda. Ħireġ il-barra miċ-ċenaklu qed jinqata' mill-imħabba ta' Kristu iġorr il-flus. Imma raw kif qiegħed iġorrhom. Qiegħed iġorrhom bħal wieħed li għandu idejh marbuta bħal priġunier. U dan hu ħafna drabi li jiġri lili
u lilek. Aħna nsiru priġunieri ta' dak li għandna għax norbtu qalbna magħhom. Norbot qalbi mal-poter, norbot qalbi ma' biċċa għalqa, norbot qalbi mad-dar, mal-karozza, mal-flus. U x'jiġri? Ma nkunx kapaċi inxomm ir-riħa ta' Kristu. San Pawli jgħidilna f'waħda mill-littri tiegħu intom il-fwieħa ta' Kristu. Ejjew nobdu dak li qalilna il-Papa. Ejjew niftħu qalbna, għajnejna għal ħutna li huma fil-bżonn, għall-immigranti, għal dawk li qed iħabbtu l-għajnuna, iħabbtu l-bieb ta' pajjiżna biex ngħinuhom. Għax meta jseħħ dan, aħna nkunu qegħdin nagħmlu l-istess ġest, qed nirripetu l-istess ġest li għamlet Marija. Naħslu ir-riġlejn ta' Ġesu bil-fwieħa. Infaħru lil Kristu l-qaddejjum li u sofferenti u nitolbuh biex ikollu ħniena minna. Nitolbu għal katekumeni u t-trabi li fil-lejl qaddis tal-għid sejrin jitwildu mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispirtu Santu. Nitolbu biex is-setanin tal-art jaħdmu ħalli tieqaf il-gwerra bejn l-Ukranja u r-Russja u dawn il-popli kunu jistgħu jgħixu fis-sliem u l-paċi. Nitolbu għal morda u l-anzjani tal-komunità tagħna, għal dawk li huma weħidhom, għal familji li għaddejjem minn xi problemi biex iħossu fuqhom il-ħarsa kollha mħabba ta' Kristu. Nitolbu għalina il-koll biex ngħixu il-misteru tal-għid billi narfu nkunu wkoll għaddejja umli ta' xulxin. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ftakar missier fil-ħniena tiegħek, qaddis u ħares lill-familji tagħna li għalija Kristu ibnek offra id-dem tiegħu fil-misteru tal-għid u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ma jien xejn mulħej għax mitrab jien tnissilt, imma inti tħobni u għalija intmilt. Tati salib nistabis jien nistħad tiegħek jien kolmi kemm jien. Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien, kolni kemm jien. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Sur mulej lill-poplu tiegħek, żommu dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek u fil-ħnina tiegħek ilqa' dan is-sagrifiċċju li waqfu għalina biex tinħelsu mis-sentenza tal-mewt mogħtija lilna minn qabel. Għamel li bih naqilgħu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna.
il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr l-mulej Alla tana. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni tal-libija ibnek salvana u l-qawmien glorjus tiegħu mill-mewt. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu il-qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li jintennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jien. Għalek, aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu dill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqattrom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bejn Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnu u imħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Murej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Neżajt bil-ġmil u l-majestra, baxxejt rasek b'umiltà, min dawk stess soffrejt, il-attu tant ħabbejthom. Fuqek stess dnubit irfajt, meta mittu irxuxtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt biex li bis, leħni l-ħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majestra, baxxejt rasek b'umiltà, min daw stess soffrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta bittu irxuxtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li bis, leħni nolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Nitolbu. Żur mulej lill-poplu tiegħek, żommu dejjem taħt il-ħarsien ta' djubitek lil qlubna
li konsagrati bil-misteri qaddisa u għenna nħarsu fina l-mezzi tas salvazzjoni li inti fil-ħnina tijek oġbok tatina bi Kristu siedna. Miġdejt infakkarkom nħeġġiġkom biex ma nħallux il-qrar għall-aħħar momenti ta' qabel iċ-ċelebrazzjonijiet u għalhekk propju nar l-erba fis-sitta ta' filgħaxija sejjer ikun hawn servizz penitenzjali b'saċerdoti aktar minn saċerdot wieħed biex namlu il-qrara tagħna bit-tħejjija għall-festa tal-Eid. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nofru 3 Ava Marijiet. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Madonna ta' Pinu, ometana l-maletin, għafdarek ġejnaħna, għaxinetit il-qana. Madonna ta' Pinu, u d-dimek herqana, ġejnaħna nitolbu, biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.